fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-qawlilkom eżis Pellegrini għal din l-erba' oħra fi preparazzjoni għal tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. U fil-waqt li aħna niġu hawnhekk mobbijin bil-ħsibijiet għal tagħna biex impoġġuhom f'riġlejn il-Verġni Marija. Impoġġu wkoll ix-xewqat ta' dawk il-persuni li jitolbuna niftakru fihom fit-talb tagħna. Niftakru waħda persuna li qed tagħmel xi testijiet partikolari talbitna niftakru fija, testijiet mediċi, waħda tfajla li għandha bżonn it-talb ħafna tagħna, speċjalment l-intervent tal-Verġni Marija, persuna oħra li talbitna dalgħodu biex niftakru f'persuna fil-familja tagħha. Nilqgħu wkoll magħna lill-immigranti tagħna illi ħafna minnhom ikunu isegwuna permezz ta' l-internet streamlining. Niftakru f'ħutna ġewwa Melbourne, speċjalment fis-Santwarju ta' Bacchus Marsh illi magħna jiċċelebraw dawn l-erbgħat tal-Madonna. Ħuti hemm narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-mister għad-disa. U d-disa se nofruha r-Ruħ Robert Montfort. Missier ħanin, mimli ħajja u enerġija, inti lilna tagħtina opportunitajiet biex nikbru fl-imħabba tiegħek. Tina l-grazzja li narfu s-sejħat tiegħek mulej ħniena. Kristu Iben Marija, inti tippreżentana lill-ommok bħala xempju bħala triq li aħna rridu nimxu biex naslu għandek. Tina l-grazzja li nimitaw il-virtujiet sbieħ tagħha. Kristu ħniena. Spiritu għaddejs, inti għamilt fil-ġuf safi tal-Verġni Marija it-tempju tiegħek, it-tempju tal-grazzja tiegħek. Ejja fina u għamel mill-ġisem tagħna tempju għaddejs illi fih tingħata tifħiru glorja mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, tempju tal-Mulej. U Alla int fil-ġuf safi tal-Verġni Marija b'mod ta' raġeb ħejjejt tempju għaddejsa l-ibnek għatina li aħna u nħarsu b'rabta sħiħa miegħek il-grazzja tal-mamudija tagħna nadurawk fl-ispirtu u l-verità biex tistgħinna nsiru dejjem aktar tempju tal-glorja tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu u s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Abraham kellu 100 sena meta twelidlu ibnu Iżak, u t-tarbija kibret u nfatmet. U Abraham għamel ikla kbira f'jum l-ftim ta' Iżak. U Sara lemħet lil bin Ħaġar l-Eġizzjana, dak li kienet wildet lill-Abraham jilab ma' Iżak binha. U qalet lill-Abraham, keċċihom il-barra li din il-qaddejja u l-bina. Għax ma għandux bin din il-qaddejja jaqsam il-wirt ma' ibni Iżak. U din il-ħaġa moġboċ xejn lill-Abraham minħabba ibnu. U Alla qal lill-Abraham, la tinkwetax għaż-żagħżugħ u għall-qaddejja. Kull ma qaltlek Sara isma' minn kliema, għax b'Iżak jissemma nislek u bin il-qaddejja wkoll nagħmel minnu ġens għax hu nislek. U Abraham bakkar filgħodu, qabad il-ħobs u żaq l-ilma u tawhom lil Ħaġar, qegħdhomla fuq spallejja u bata bit-tifel magħha. U talqet tiġġerra fid-deżert ta' Birsaba. Meta ntemm l-ilma taż-żaq talqet it-tifel taħt waħda mis-siġar. U marret toqgħod biswitu daqs tefa ta' qaws il-bogħod għax qalet, ma rridx narah imut. U kif kienet bil-qiegħda biswitu għollit leħenha u bkiet. U Alla sema l-leħen it-tifel u l-anġlu tal-Alla sejjaħ lil Ħaġar bis-sema u qalilha, x'għandek Ħaġar, la tibżax. Alla sama leħen it-tifel minn fejn hu qiegħed. Aqbad it-tifel u għamel il-qalb beħ.
għax jien se nagħmlu ġens kbir. Imbagħad Alla fetħilha għajnejja u rat bir ilma u marret u mliet biżżaq bl-ilma u sqiet lit-tifel. U Alla kien mażżagħżugħ u dan kiber u kien jammar fid-deżert u kien jinqala għal-qaws. Il-kelma tal-mulej. Nitlobkom tqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Isma mulej lajta tal-fqajjar. Dan il-fqajjar sejjaħu l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom flimkien. Isma l-mulej lajta tal-fqajjar. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jibatu l-ġuħ min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Isma l-mulej lajta tal-fqajjar. Ejjew uliedi isemgħu lili, jiena l-biża' tal-mulej nagħllimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq omru kollu rizq. Isma l-mulej lajta tal-fqajjar. Inqumu ngħidu flimkien l-alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Għax uriet il-missier u li jidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Alleluja. ġejtawn biex taqarna qabel iż-żmien il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U nfexxew jgħidu u jgħidu aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla. Ġejtawn biex taħqarna qabel iż-żmien. Mela ftit il-bot minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira u x-xjaten talbu ħafna lil Ġesu qalulu jekk toħroġna jbagħatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru għalilhom. Mbagħad ħarġu daħlu fil-ħnieżer u l-merħla kollha nxteħtet mill-logħli tax-xaqliba l-baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn għala li mxajtna. U l-belt ħarġet biħġara għal ħdejn Ġesu u kif raw bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. F'dil-10 erba tal-Madonna sa nimmeditaw lil Marija Tempju tal-Mulej. Aħna s-soltu meta ngħidu tempju jiġina f'moħħna xi binja kbira sabiħa. Iċ-ċiviltajiet li ġew qabilna speċjalment il-Griegi u ir-Rumani kienu dilettanti ħafna tat-tempju. Il għaliex kienu jemnu li d-divnità għandha jkollha l-post tagħha. Aħna fil-gżira tagħna anke missirijietna neolitiċi 3000 sena qabel Kristu bnew it-tempji tal-ġigantija ġewwa Għawdex u t-tempji neolitiċi ta' Malta. Għax kienu jemnu li hemmhekk huwa il-post fejn tista' tiltaqa' mad-divnità. Kien għadu ma ġiex imħabbar lilna illi Alla missier huwa l-missier ta' Sidina Ġesu Kristu. Kienu jaduraw ix-xemx, jaduraw il-qamar, jaduraw il-kwiekeb. Imma ridu post fejn jistgħu jiltaqgħu ma' din id-divnità. F'Marija inbidel is-sens tat-tempju. Mhux iktar it-tempju tal-ġebel kbir, tal-ħaġar jew tal-oġġetti prezzjużi, imma it-tempju tal-qalb. Għaliex? Għax f'Marija ingħaqdet id-divnità u l-umanità ta' Sidina Ġesu Kristu. Fil-ġuf safi tagħha din ix-xebba żagħżugħa ta' twisa lill-Alla biex dak li jissema' wlat ma jisawx ta' softejt il-ġuf safi tagħha u l-qalb xkejkna tiegħu. U f'dil ħaġa il-Verġin Marija lilna tallimna wkoll
kif nitolbu f'din il-quddisa fil-prefaċċju ta' din il-quddisa biex aħna bil-mod il-mod insiru wkoll tempji fejn jammar Alla fostna. Fil-talba tal-prefazzju ngħidu din it-talba sabiħa. Għaliex int tħejji fi qlubna amara għalik post fejn tammar, post fejn tgħix. U bil-grazzja tal-Ispirtu Santu, speċjalment permezz tal-mamudija u tal-grizma, issa fija biex fija jiddi id-dawl tiegħek u tqaddisha għax tammar fija. Eżis, aħna l-kol kemm aħna bid-difetti kollha tagħna, bil-fraġilità, bid-dnubiet tagħna, xorta nibqgħu post għaddejs illi fina jammar Alla. Bid-differenza ta' ħlejja oħra illi jeżistu l-bniedem jaf jara fil-preżenza t'Alla. U jara fal-iktar meta l-qalb tiegħu tintela bil-ħlewwa, meta l-qalb tiegħu tintela bil-paċi, meta tintela b'sens ta' qadi għall-oħrajn. Eżis, dawn kollha kienu preżenti fil-qalb ta' Marija. U Marija li tenna biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu il-qalb tagħna tkun mimlija balla speċjalment bis-sinjali tal-preżenza tal-Ispirtu Santu li huwa ferħ, li huwa paċi, li huwa ħlewwa, li huwa faraġ. Eżis, dan hu li d-dinja qed tistenna minna. Ħafna drabi l-ekonomisti tagħna jippruvaw jipproduċu il-ġejt fil-pajjiż u jagħmlu sewwa. Però l-ikbar ġejt li għandna nipproduċu huwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ġewwa l-qalb tagħna. Meta l-bnedmin insiru nħobbu iktar il-xulxejn, meta nkunu lesti li naqbżu għal xulxejn mhux fuq xulxejn. Meta nerfgħu is-salib ta' xulxejn biex is-salib jeħfef għal kulħadd. Meta nkunu sinjal tat-tama. Id-dinja iktar ma jgħaddi żmien iktar qed titlef it-tama fija nfisha. Araw x'inhu jiġri fost iż-żgħażagħ tagħna m'hemmx għalfejn intawlu fid-diskors. Irdu nitolbu ħafna. U aħna speċjalment min għandu l-esperjenza tal-fidi nisranija irid ikun lest li jixet għalija b'koerenza. Ejjew inkunu bħal Marija tempji żgħar fejn min jiltaqa' magħna mhux jitgarrex, mhux jiddarras, imma jikseb ftit faraġġ, ftit ħlewwa, ftit tama. Dan li għandu bżonn id-dinja, dan li għandhom bżonn il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Jekk irridu li l-ġenerazzjoni żagħżugħa jsibu min iħobbhom, min jifhimhom, min jagħtihom dawl, aħna rridu nixbdu għalija. Illum il-Verġni Marija nitolbuha grazzja speċjali għaż-żgħażagħ tagħna illi kultant jaqtaw qalbhom mid-dinja meta ma jaraw l-ebda tama, meta ma jħossuhomx illi hemm destejn sabiħ jistennihom. Aħna illi dan id-destejn minn meta konna żgħar għalmuhuna nistennewh u niġdu għalih u naħdmu għalih. San George Prek, Alla jarani, Alla jismani, Alla jrejt jiġġudikani. San Filippo Neri, paradiżo, paradiżo, ġenna, ġenna, ġenna. Kemm hemm iktar bżonn li aħna devoti tal-Madonna ikunu tempju tal-Ispirtu Santu ħalli hemmhekk isibu l-faraġ daw kollha illi tilfu kull tama fihom infushom u fis-sejħat li jagħmlilhom il-mulej. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħalli kif jgħidilna San Pietru fl-ewwel ittra, intom ukoll bħal ġebel ħaj inbnew f'dar spiritwali, saċerdozju qaddejs biex toffru sakrifiċċji spiritwali li joġbu lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Għadha mhix kompluta il-binja tat-tempju li aħna. Bl-għajnuna t'Alla, b'dawn il-pellegrinaġġi, bit-talb, bl-opri ta' karità, inkomplu nżejnu il-qalb tagħna bħala post fejn jista' jammar il-mulej. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk għalina l-koll biex ninżgħu minn qalbna ċ-ċertezza fina nfusna, l-autoaffermazzjoni tagħna, l-autoreferenzjalità li noqogħdu kull ħin u kull mument nirreferu għalina nfusna u għal-mod kif naġixxu. Tina l-grazzja li ninżgħu mill-gburija tagħna, nilbsu l-libsa tal-umiltà u ta' qadi għall-oħrajn. Nitolbu
Tejna l-grazzja mulej li nkunu disponibli għas-smieħ tal-kelma tiegħek u nħallu l-Spiritu Santu isawwar qalb ġdida u roħ ġdida ġewwa fina qalb li toġbok. Nitolbu. Għati l-grazzja li jenna l-koll li niltaqgħu ma' dawn is-sagramenti eżis biex imbagħad niġdu għalihom fil-ħajja tagħna ta' kuljum billi niġdu għal dik il-paċi li inti jġibilna kull meta inti tiġi tiltaqa' magħna, speċjalment f'dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Nitolbu għall-anzjani kollha tagħna li jgħaddu momenti ta' solitudni, jgħaddu momenti ta' pejst qejl meta ma jħossuhomx maħbuba biżżejjed, għaż-żgħażagħ tagħna biex ma jitilfux il-fiduċja f'Alla, anzi isibu l-fiduċja u s-sens tal-eżistenza tagħhom meta jiltaqgħu mal-mulej ma jibnu Ġesu, ħalli jimtlew fiduċja ġdida u jimtlew b'qawwa kbira ħalli jkomplu bil-binja tas-saltna tal-lam fuq l-art. Nitolbu għal dawk l-intenzjonijiet li semmejna fil-bidu, għal dik it-tfajla li għandha bżonn it-talb tagħna, għal persuna li qed tagħmel testijiet mediċi, għal familja ta' persuna oħra li talbuna dalgħodu biex niftakru f'persuna li għandhom fil-familja li għandha bżonn it-talb tagħna, għal dawk l-intenzjonijiet li hemm fil-qalb tagħkom ta' persuni li tafu bihom illi għandhom bżonn il-protezzjoni u l-għajnuna tal-Verġini Marija. Ejjew impoġġu dawn it-talbit tagħna fil-qalb tagħha fil-waqt li fis-silenzju inħarsu lejn il-wieċ għażejs tagħha. Nejdu flimkien, Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbejn, issa u fissija. Mbirek inti mulej għal-ħolqin kollu, għax fit-tibit tajtna l-noqs Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin inġibulek bil-ferħ kollu ta' qalbna fit-tifkira tal-Verġini Mqaddsa Marija, bil-ħajja tagħha jiturina kif ngħixu ħajja ta' talb u ta' tifħir tiegħek fil-ħnina tiegħek għatina illi bħala nofrulek sakrifiċċju ta' ġustizzja billi ngħixu ħajja tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj. Għaliex int ħejji fi qlubna mar għalik u bil-grazzja tal-Ispiritu Santu issaffija x'jiddi fija d-dawl tiegħek u tqaddisha x'tagħmmar fija. Iżda minħabba l-ubbidjenza tal-fidi u l-misteru tal-inkarnazzjoni, il-Verġini Marija saret tempju tal-glorja tiegħek m'hawnx ieħor bħalu, saret dar tad-deb imżejna mill-Ispiritu Santu b'kull xorta ta' virtù, sala tal-Palas ta' Sultan tiddi bid-dija tal-verità, belt qaddisa li xmajjar ta' grazzi jferħuha,
arka tal-patt il-ġdid illi fija hemm l-awtur tal-liġi l-ġdida Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u bixorbu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiena inħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Mitċokun tagħna nitolbu lej l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Montfort illi jogħġbok issejjaħlu wala għandek minn din id-dinja. Għamil li kifu bil-mamudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu u s-Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Talba tal-missier neżis hija talba ta' fiduċja fil-missier tagħna. Ħafna drabi nibżgħu għalina nfusna meta nħossu xi ħaġa fis-saħħa tagħna, nibżgħu li l-affarijiet se jiggravaw, ninkwetaw meta jkollna il-problemi ma' ħaddieħor, il-problemi fil-familji tagħna, ninkwetaw għas-sitwazzjoni internazzjonali għal ġlied, speċjalment il-ġlied li hemm bejn l-Ukranja u r-Russja. Għandna ħafna tiġrejb. Ejjew nafdaw f'ruħna fit-tjubija tal-missier tagħna illi jieħu ħsiebna u npoġġulu d-disponibilità tagħna biex nibqgħu nibnu s-saltna tiegħu. Meta ngħidu tiġi saltnatek, aħna nkunu bennejja ta' dejn is-saltna bid-disponibilità tagħna u bil-paċi u bil-ħidma tagħna għal dinja aħjar. Bil-qalb missierna
اللي انت في السماوات يتقدس اسمك، تيجي سلطنتك، يكون لترتين كيف في السماء اجد في الارض. خبزنا كل يوم اتينا اليوم، اغفرنا ذنوبنا فلما نغفر للمنوهات علينا، لا دهنيش في التجريب ازده اهلسنا من الدني، اهلسنا نطلبوك ملاي من كل دني، اتينا في التيبة والهنينة تيك الباجي في زميننا، باش نكونوا هيلسا دايم من الذنوب، امهارسا من كل انكويت، احنا ونستنى ونتماو لنا والمجيا السالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الابوستل تيك نهليلكم مسلم، نعطيكم مسلم تيك، لا تهارس لين ذنوبيت نزدهارس لين الفيدة الكنيسية تيك، اتيا اسمو لاقدا اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيش بالسلطان الدايم تدايم. الباچي تالمولاي تكون دايم معكم بالقلب، اعطوا الباچي للشرشين. حروف تالا لتنخي ذنوبيت الدنيا هن علينا. دانو الحروف تالا دانو لينخي ذنوبيت الدنيا هن ينداو كلوما مستيدنا اللكلا تال حروف مولاي.
O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità nitolbu. Issa li ħadna l-ikel tas-sema mulej, għatina li nimxu fuq l-eżempju tal-Verġini imqazza Marija biex naqduk fil-mġiba safja ta' ħajjitna, inqimuk futna u fl-imkien magħha inxandru l-kobor tiegħek tifħir ħirex mill-qalb bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tliet Ava Marijiet il-Madonna bżonnijiet tal-familji kollha tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja memrija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja memrija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja memrija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, itlob għalina.